av scenariet tagit på Grätze Hafnar i Kjenajan i Sydney till hur postdok för ett sätt tärnat av Big Time och är permitt till naftigt av att man är bedonit kelmo meak parallel med stidna till program tärna insel mokoll telespettatori Maltino och Chin illi palissa ena domana bix fil kompanija tijaj kif ukoll ta' Maxine u l-mistidna l-oħra li aħna jkollna niltaqgħu flimkien ngħidu kelma għal waqdin innofsija fil-programm tagħna bil-kien. Illum għandna temi differenti fuq x'intkellmu. Nitkellmu ftit fuq il-mużika kif diġerajna wkoll, u nitkellmu xi ftit fuq il-politika. Intervista differenti mis-soltu xi. Ekku, pruvajna kemm jista' jkun inħaltu l-mistidna tagħna. U nittamaw nibdew min issa ngħidulhom it-telespettaturi tagħna li ser tieħdu pjaċir intom taskem aħna ħadna gost nippreparaw għal dan il-programm u żgur ser nieħdu pjaċir nagħmluh. Intant, ħelo kbira lil Xenaja kemm ftaħtilna sabiħ il-Big Time tagħna tal-lum bil-vuċi sabiħa tiegħek. Kif inti? Alright, alright. Palissa qiegħda bil-vaganzi tal-Easter u x'hekk dal-waqt nibdew. Dal-waqt nibdew. Iva, ma dejjem inkunu iktar ħerqanin u naqtaw naqra mir-rutina. Illum se nitkellmu ftit fuq il-passjoni tiegħek, wieħed mill-hobbies tiegħek illi naf illi tieħdu ħafna bis-serjetà illi huwa l-kant. Ejdin naf ftit kemm għandek żmien u kemm ilek tkanta. Għandi 11-il sena u inni 5 snin issa nkanta. U kien nimmaġina kellek ħafna esperjenzi. Mela. Kif tgħidilna xi waħda li tiftakar li żjed forsi. Meta kont intażil ta' Sanremo s-sena l-oħra. Kif kienet din l-esperjenza jidilna kien festival illi meta nsemmu Sanremo naturalment jitkellem waħdu, mhux hekk? Kont mor tal-audition, kont tad-date, u mbagħad biex immorna biex nagħmlu rehearsals u hekk kien kollu mal-ħbieb. U għandna ħafna pjaċir nagħmlu dawn l-affarijiet. U nimmaġina li għamilt ukoll bibġodda flimkien ma' nies differenti u ġveru. Allura kif tqassama hekk il-ħajja mużikali tiegħek naf illi meta inti tkun qed titrenja l-kant irid ikollok perjodu li titrenja d-dar, però irid ikollok ħafna wkoll ħin mal-għalliema tal-vuċi tiegħek, u ġveru. Allura kif ikunu dawn? Ikolli l-esin tal-kant darbtej fġimgħa u l-bqija id-disk kien għamilhom id-dar. U tippratika id-dar tisimha kil-mami. Minbarra l-kant u l-mużika, għandek xi hobbies oħra? Le. Il-kant u l-mużika u naħseb dak kollu li għandu xi jasam mal-fan. Forsi tixtieq iddoqq xi instrument la tikber? Le, nippreferi l-kant. Tippreferi l-kant? U hemm xi kantanta favorita tiegħek? Ira Losco. Tejt illi forsi jekk tammiraw, tejt xi darba veru nixtieq nagħmel duett. Eżatt, għax tipo għandna l-istess hobby inħobbu nkantaw u xi darba nixtieq imur għall-Eurovision jien ukoll. Ekku, huwa festival li nimmaġinatu pjaċir issegwi bħal kantanti kollha żani meta kont qed niżgħajja kollok nagħti l-punti u nipprova naqta' minn ser jirbaħ. Għamol jekk kollok il-favorita tiegħek u imma Għadu tajjeb. Ekku, vera, dejjem titgħallem minn nies differenti. U l-Eurovision ta' barra top issegwi. Mela. Jiġifieri dejjem ikollok jien ngħid għalija naħseb anke inti tagħmel noqgħod narhom minn qabel, noqgħod nara, noqgħod nara naħseb li se jiġi l-ewwel, naħseb li se jiġi t-tien, jaġobni niżjed. Jiena tal-kbar ta' żgħar jaġbuni, għax kulħadd huwa l-istess. Ekku, kulħadd minn kulħadd tista' titgħallem u meta tkun fil-kant iktar u iktar tfittex biex inti ssegwihom dawn l-affarijiet. Iġifieri l-ejm tiegħek bħalissa huwa l-Eurovision la tikber hekk. Il-ħolma tiegħek tixtieq l-Eurovision, tidħol fil-Eurovision. Għandek xi ħolma oħra jien naf li titla' tmur barra. Li ndur id-dinja kollha u nallemhom it-talent tal-kanti. Ah, sabiħ ħafna. Il-mużika kemm tferraħ nies u kemm taqgħat nies il-mużika. U naħseb vera tkun fejn tkun u tkun għandek il-liema perjodu tkun, naħseb permezz tal-mużika dejjem kapaċi tkun aħjar. Eżatt, jekk int imdejja tista' tkanta, jekk int jinnaf, kull sitwazzjoni jekk tista' tsolvija bil-kant. Veru, prosit, u kemm sabiħ li konna kantanti żgħar illi jaħsbu fil-mużika u jaħsbu fuq il-kant b'dan il-mod. Però apparti minn jekk inti għandek l-iskola u x'veru. Mela, l-iskola tiġi qabel kollox u xi tkun bżonna, ma fis sesin qed naqsam il-ħin għall-iskola u għall-kant, jiġifieri Dawn huwa importanti ħafna. X'iċ issir? Tkompli fuq il-kant? Le, inkompli fuq il-kant iva, pereżempju nibqa' nkanta mur lessons week, imma mbagħad bħala xogħol nixtieq hairdressing, makeup u xar. Ah, u xorta ħanejlek ta' relatati mal-ispettaklu, mal-kant, dilettanta hekk inti. Mela. Tu pjaċir pereżempju jkollok xi festival tkun ilek minn qabel taf sirt ilbes.
Le, xum bat iridu nqodu nġu l-emmulaw sena u sen l-libsu. Eħe, veru, tu t-tikorda l-ġemmeti kollu. Ma kħok, per eżempju, nix nilbes l-libsa ta' dat-tip, per eżempju. Nġu l-kalers. Għaxin, kolda bħale morru shopping, man kħiġ nafsej kunem, għallura bat l-libsa l-inda t-ġubni b-mat. Top shopping. Għafna. Il-sujġet favorit tijak l-skola? Metz. Il-metz? Il-matematika taġbuk il-numri, ġifiri, inti? Xaħġa ek. Xaħġa ek, xaħġa minnek. Il-kanzunetti, met inti tisma kanzunetta, ġili nisma kanzunetta fuq il-radio. Unidu l-laħwa din veru, veru sabiħa, per eżempju. Imma mbagħad mur, per eżempju, tgħid kemm nixtieq nagħmilha jiena. Imma mbagħad mur biex tagħmilha inti tasa differenti għax inti għandu l-istil tiegħu. Mbagħad x'tagħmel meta jkollok daw is-sitwazzjonijiet, għalkemm toġbok. Forsi l-li ma tgħid lek isma' x'għandna ħajr mhux din, ħajr nagħmlu oħra. Eżatt. U mbagħad hemmhekk irid nagħmel disk oħra ħalli mhux dejjem l-istessux. Però inti ikollok artisti f'moħħok, pereżempju jiena l-favoriti tiegħi dejjem hija Jessie J. Allura jekk ħa nażel kanzunetta jgħidu li jinnaf hekk għażel waħda dejjem tagħha. Tiegħek ta' min ikunu? Jiena ta' kull kantanti ġifieri. Ix m'għandek xi kantanta pereżempju tgħid distiki kważi kollha tagħha jogħġbuni, veru jogħġbuni hekk. Le kull ta' kollha tagħha. Pereżempju. Pereżempju lokali semmejtilna l-lira. Internazzjonali, u jkollna nsaqsuk. Ma nafx għax kulħadd jiġob li jien. Kulħadd, ikun hemm ġeneri differenti illi jolqtuk ukoll. Mhux vera. Apparti minn hekk, apparti l-kant, il-passatempi tiegħek ta' matul il-ġurnata, x'ikunu? Meta tgħid ara llum ġurnata relax, x'tagħmel Xanaja? Qoddim il-television relax. Qoddim il-television ġurnata tara big time. Mela, meta jkun għaddej, stazzjon mur narahux. Ekku, il-television hija tara segwi x'i segwi inti films forsi jew issegwi programmi televiżivi x'tippreferi. Ġieli noqgħod nara pereżempju fal sezzjonijiet Maltin u hekk u ġieli mura l-Ingliżi bħal-Area Junior u hija tal-Italjan sama. Ekku, sezzjonijiet Ingliżi, però television huwa dak li ser jgħinek tirrilassa. Eżatt. Tħobb taqra Le. Le, għara, kienet komiġin d-għobna dik il-le. Naħseb tal-iskola jkollok taqra ċertu affarijiet bil-fors, mux hekk. Pero mbagħad oħrajn mhux il-favorit, namlu għajek, namlu għajek. Mux da' il-favorit. Xanaja, grazzi ħafna tal-li kont magħna fuq il-programm. Ħadna pjaċiri li anki smajni b'tinterpreta l-kanzunetta tiegħek. Għaliex kienet kanzunetta li kellha lirika partikolari wkoll, lirika li kellha tema sabiħa ħafna fiha u naħseb għal dawk it-telespettaturi tagħna illi mhux biss ħadu pjaċir jisimgħu l-vuċi tiegħek, però bdew jippruvaw jaraw xejn tgħid, għarfu l-messaġġ sabiħ illi wara kollox kulħadd jista' jkun iħossu waħdu, speċjalment ċertu nies. ċertu kategorija soċjali huwa importanti li aħna nkunu nistgħu nferħuhom. Inti tferraħhom bil-mużika, hawn min iferraħhom big time, hawn min iferraħhom affarijiet oħra. Importanti li kemm jista' jkun inferħu nies kull fejn inkunu. Grazzi Xanaja u nawgurawlek ħafna. Se ngħaddu dal-waqt għat-tieni parti tal-programm. Kif qalet?